Minkejja l-ħafna kliem sabiħ li qal u l-wedi li għamel fl-aħħar snin, il-Gvern Laburista qed ikompli jiekol minn flus li qed jalloka għall-edukazzjoni, settur li evidentement għal-Labor ma huwiex importanti biżejjed. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista, il-kelliem għall-edukazzjoni Justin Schembri tkellem dwar kif il-Gvern naqqar €1,000,000 mill-baġit tal-Università s-sena d-dieħla, b'kuntrast mal-weda ta' ftit snin ilu li kellu jżid u mhux inaqqar mill-flus allokati għar-riċerka fl-Università ta' Malta. Schembri qal li m'hemmx rieda min-naħa tal-Gvern lanqas li jżid is-salarji tal-għalliema l-LSEs u l-edukaturi l-oħra minkejja l-wedid ta' qabel l-elezzjoni. Iżda mbagħad kellu flus għal kariga ġdida għal Frank Fabri, għal Ġordaniżi u l-Università tagħhom u għal Barts. Id-Deputat Nazzjonalista qal li għall-kuntrarju l-Partit Nazzjonalista jqis l-edukazzjoni bħala qasam kruċjali għall pajjiż. Aħna bħala Partit Nazzjonalista dejjem sħaqna u nibqgħu nisħqu fuq l-importanza l-investiment fil-pajjiż ikun investiment illi minnu nieħdu xi ħaġa blura għat-tfal u żgħażagħ tagħna għal daqstant allura fl-edukazzjoni. Indirizzat il-konferenza wkoll il-kellima tal-Partit Nazzjonalista għaż-żgħażagħ u l-fondi Ewropej Bernice Bonello li kundannat it-tnaqqis ta' fondi lill-Università meta din l-istituzzjoni u riċerka li jsir fiħdana kif ukoll id-dipartimenti l-oħra tal-Università għandhom jingħataw priorità. Li l-Università jkollha studenti li jiggradwaw u l-obbligu tagħha, madankollu qalet Bonello l-akbar għan tal-Università għandu jkun ir-riċerka u meta jkun hemm tnaqqis ta' allokazzjoni finanzjarja għal dan il-qasam, dan ifisser tnaqqis ta' investiment fiż-żgħażagħ Maltin u tnaqqis ta' opportunitajiet għalihom. Bernice Bonello qalet li l-Gvern se jkun qed inaqqas bl-eluf kuljum fl-edukazzjoni. Pajjiż mingħajr edukazzjoni huwa pajjiż bla ruħ. U għalhekk għandna nkomplu ninvestu u mhux inkomplu naqsu fis-settur edukattiv. Huwa kundannabbli il-mod kif il-Gvern qed jażel li jnaqqas l-allokazzjoni finanzjarja b'mod €1.1 miljun. Dan ifisser aktar minn 3,000 kuljum. Il-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li qed tiqaċċat minn investiment fil-edukazzjoni taż-żgħażagħ Maltin, il-Gvern ta' qabel għadu miexi fuq il-passi ta' Joseph Muscat u għadu qed iqassam l-eluf lil dawk qrib tiegħu.